Fis-qarija b'reazzjoni il-Partit Nazzjonalista permezz tal-Viċi Kap tal-Partit tal-ħidma fil-Parlament Dave Taġus u l-kellima tal-Partit ta' Drittijiet taċ-ċittadin Claudette Buttigieg qalu li l-istatistika Ewropea tal-Eurostat turi kif Malta rat it-tielet l-akbar żieda fil-prezz tal-elettriku fost il-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea. Dan meta bejn l-2016 u l-2017 il-kontijiet li tħallas għall-enerġija l-konsumatur Malti żdiedu b'7.1% fi żmien meta l-prezz internazzjonali kien wieħed stabbli. Din konferma oħra li n-nies qed iħallsu aktar għall-enerġija. In-nies qed jirċievu kontijiet tad-dawl u l-ilma aktar spiss u qed iħallsu aktar milli suppost. Mill-isħariġ li wetta l-Partit Nazzjonalista bl-ewwel mitkont li n-nies ħadu fid-Dar Ċentrali jirriżulta li 80% ħallsu aktar milli suppost tal-enerġija. Dan għax il-Gvern qed iħaddem ħażin is-sistema tal-ħruġ tal-kontijiet u meta r-roħs tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma kienet il-weda ewlenija ta' Joseph Muscat qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2013. Il-kellima qalu li żieda ta' 7.1% fil-prezz tal-enerġija għal Maltin u l-Awċin irid jittieħed ukoll fil-kuntest ta' dak li żvelat The Guardian li xi ħadd għamel profitt ta' $40 miljun f'sena waħda biss bid-deal ħażin li ġie ffirmat ma' Sokar għax-xiri tal-gass LNG għal power station f'Delli Mara. Dan meta dawn l-$40 miljun setgħu marru biex jorħsu aktar il-kontijiet tad-dawl u l-ilma tan-nies. Il-Partit Nazzjonalista sib għaddej bl-eżerċizzju tal-istħarriġ tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma u jistieden aktar nies biex imorru d-Dar Ċentrali bil-kontijiet ta' sena.